Bejn is-sena 2014 u s-sena 2016 kienu mijiet il-ħaddiema li żdiedu fil-qasam tal-manifattura. Settur li fi żmien amministrazzjoni preċedenti kien intqal li xi darba kellu jispiċċa. Tant li tibqa' magħrufa u ċara f'moħħ ħafna id-dikjarazzjoni tal-eks Ministru Austin Gatt li meta mijiet ta' impjegati kienu qed jitkeċċew mix-xogħol kien qal li lest jagħmel imħatra li fi ftit snin dan is-settur kien se jispiċċa darba l dejjem. Saħansitra quddiem il-Kumitat tal-Affarijiet Soċjali tal-Parlament kien qal fl-2005 li manufacturing industry has to go. Iżda amministrazzjoni ġdida tat imbuttatura enormi lil dan is-settur b'għajnuniet qawwija mill-Malta Enterprise li saħansitra qatt iridu nibdew naraw il-frott tagħhom u mhux inklużi fiċ-ċifri li qed nippubblikaw. Fil-waqt li bejn Awwissu 2014 u Awwissu 2016 żdiedu b'537 il-ħaddiema fis-settur tal-manifattura, imkejjen viċin l-industrija spjegaw li ma' dawn wieħed irid iżid dawk li se jaħdmu mal-fabbrika ta' Crane Currency, dawk li se timpjega d-Delarue fil-faċilità l-ġdida u dawk li se jidħlu fl-estensjoni tal-fabbrika Playmobil. 3 proġetti kbar li mhumiex uniċi. Illum l-impjiegi fil-manifattura ilaħqu l-20,917. Dettalji li tal-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona urew kif l-ammont ta' investiment li sar matul is-sena 2014 min negozji fis-settur tal-manifattura kien ta' 72 miljun euro. Din il-figura hija bbażata fuq investiment li ġie verifikat minn dikjarazzjoni ta' taxxa li rċiviet il-Malta Enterprise u ċifri tal-aħħar sentejn qatt iridu jidħlu. Però dawn mistennija jkunu akbar għax issa qed jieħdu l-ħajja l-proġetti li bdew ikunu diskussi fil-bidu tal-amministrazzjoni. Fil-fatt l-għajnuniet żdiedu minn 2.6 miljun euro fl-2014 għal 6.2 miljun euro fl-2015 għal 12.7 miljun euro fl-2016. Dan għax b'ekonomija b'saħħit tal-Gvern seta' jinċentiva iktar l-investiment tant li minkejja li żied dawn it-tip ta' għajnuniet, is-sena li għaddiet irreġistra surplus fil-baġit tiegħu.